Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li fl-aħħar sigħat ħass ħafna nies qrib tiegħu. Innota li hemm ħafna nies iddispjaċuti iżda fuq kollox irringrazzja lin-nies għall-imħabba li wruh. Forsi għal waħda mill-ewwel drabi f'ħajti ma nistax iwieġeb emails tlift il-kont, ma nistax iwieġeb lin-nies kollha u ħanaħseb ħanieħu il-ġimgħat biex nagħmilha. Nirringrazzja lil kull min qed ikellimni, nirringrazzja lil kull min qed jikkuntattjani, nirringrazzja lin-nies li kellmuni fil-ġranet ta' qabel ħadd din id-deċiżjoni iktar milli ħatta li kont diġà ħatta li ħabbart din id-deċiżjoni, naf kien l-animu ta' ħafna nies, konfortat ħafna mill-fatt li naf u nemmen li għadni ngawdi l-appoġġ tal-maġġoranza l-kbira f'dan il-pajjiż. Fuq kollox f'Dr. Muscat tixet l-umanità li tkellem biha mhux biss bħala Prim Ministru ta' pajjiż, iżda anke bħala missier li għandu responsabiltajiet lejn martu, is-Sinjura Michelle Muscat u wliedu Etwal u Soleil. Niddedika ħajti ħafna iktar ħin għall-familja. Mhux ħanejt ma rajtx il-wliedi jikbru għax qed nikdeb u ppruvajt niddedika ħafna ħin. Imma għalija lussu illi nagħmel is-sibt ma' tfal, lussu kbir. Dejjem ippruvajt insomma. Issa I look forward li nkun nista' nagħmel naqra iktar ħin jew li darba fil-ġimgħa nipprova nkun id-dar fil-ħin darbtejn biex nagħmel naqra homework magħhom. Issa I look forward li forsi bħal familji normali nkun qiegħed hemmhekk biex nagħmel homework ikolli iktar ħin biex nagħmel affarijiet oħra. Minix ħanertira ġifieri mid-dinja ta' ġifieri jew ħanoħroġ pensjonant ġih kemm fadalli nara ċekċika x'nagħmel. Il-Prim Ministru ħabbar li fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin se jerġa' jżur bosta bliet u rħula Maltin u Għawċin biex jiltaqa' man-nies hekk kif għamel fl-2008 meta laħaq mexxej tal-Partit Laburista. F'dawn l-4-5 ġimgħat li qatt fadalli fil-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista u ta' Prim Ministru mmur f'numru ta' lokalitajiet u nintaqa' min-nies hemmhekk. Ġifieri mhux ngħid in-nies isma' ejjew biex tisimgħuni nitkellemaw. In-nies ħanejdilhom isma' ġejjin biex nisma' lilkom biex nintaqa' magħkom, biex noħdilkom bidejkom, biex nagħnqu naqra lil xulxin, biex nagħmlu kuraġġ lil xulxin biex ngħidilkom il-Partit Laburista huwa partit li ħajibqa' għaddej, dan huwa moviment li ħajibqa' għaddej l quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.